Investiment ta' 15 miljun euro minn Vassallo Group waslu biex twaqqaf il-Mediterranean College of Sport f'Birkirkara. Fetaħ il-bibien tiegħu f'Settembru li għadda u llum il-Prim Ministru Robert Abela inawgura faċilità sportiva fi ground ġdid tal-futbol f'dan il-kulleġġ. U għażar ukoll l-istudenti fil-klassijiet tal-iskola sekondarja flimkien mal-laboratorji xjentifiċi marbuta mal-qasam sportiv. U għatkellem ukoll mal-ħaddiema fid-dipartimenti differenti li jvarjaw minn coaches sa professjonisti. Il-Prim Ministru Abela qal li l-investiment f'dan il-kulleġġ fisser ma' 7,000 metru kwadru ta' spazji mirati għall-isport, ġew rinnovati wkoll 2,000 metru kwadru ta' spazji inkluż pixxina, grounds tal-futbol, ġim tal-ġinnastika u Sports Performance Center. Il-kulleġġ għandu 95 student, jipprovdi edukazzjoni tal-livell sekondarju u sixth form immirat tal studenti atleti. Il-kulleġġ jipprovdi wkoll taħriġ fil-futbol, water polo, għawm, atletika u disċiplini sportivi oħra. Il-mira hija li t-taħriġ fit-tennis u ġinnastika artistika jibda jinnata mis-sena d-dieħla. Fis-snin li ġejjin il-kulleġġ mistenni li jilqa' fih mal-400 student atleta, bħalissa ma' 70 persuna jaħdmu fih dan il-kulleġġ. It-tmexxija tal-kulleġġ ħabbret ukoll kif għandha pjani biex mis-sena skolastika li jmiss tiftaħ skola primarja u hekk iżid it-taħriġ edukattiv tagħha. Il-ground tal-futbol issemma l-Fader Hilary Taljaferro għal kontribut kbir li tal il-futbol Malti, speċjalment fost iż-żgħażagħ. Il-Prim Ministru Abela qal li l-investiment f'dan il-kulleġġ iħares lejn l-edukazzjoni b'mod holistiku. Sostna li l-Gvern se jibqa' jinvesti fl-infrastruttura sportiva u f'bosta aspetti oħra sportivi u esprima sodisfazzjon li s-settur privat qed jikkumplimenta dan l-investiment.